L-artikolista u kandidata laburista Lorna Vassallo infexxet f'attakk sfrenat kontra persuni ta' twemmin nazzjonalista. F'artiklu intitolat Blasfemija Alla ħabna, ippubblikat fil-ħarġa tal-ġimgħa tal-ġurnal L-Orizzont, Lorna Vassallo saħansitra qalet li Alla hu nazzjonalist. Il-kandidata laburista tirreferi għat-temp sħun li għamel f'pajjiżna fl-aħħar ġranet u tajt li Alla ħab li nazzjonalisti għax permezz ta' xitwa relattivament ħanina il-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jiġu irħas. U l-allegazzjonijiet ta' intervent divin favur il-Partit Nazzjonalista ikomplu fejn il-Lorna Vassallo attribwiet interċessjoni divina għat-telfa tal-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2008. L-artiklu ta' Vassallo jkompli jżid id-doża ta' firda fejn tajt li jekk Alla jħobb lilhom jobot lilna u tistaqsi kif jista' jkun li Alla jgħin gvern li jaħqar lis-soċjalist. Anke l-imġiba waqt il-qudies għall-Lorna Vassallo tagħtih sinifikat fuq linji politiċi. Skont Lorna Vassallo waqt il-ħin ta' tqarbin, nofs in-nies jitilgħu jitqarbnu u n-nofs l-ieħor ma jitilgħux għaliex għal tal-ewwel u iktar importanti biex jidhru ta' qaddisin u għal tal-aħħar u iktar importanti li jkunu qaddisin. U għal Lorna Vassallo li jitilgħu tqarbin kombinazzjoni jappoġġjaw partit u dawk li ma jitilgħux jappoġġjaw partit ieħor.